Il-kliem li Liva rebaħ kien ilu jitfesfes fil-widnejn għal diversi minuti u tal-le kienu diġà ddikjaraw telfa. Però tal-Iva bil-kelliema Lino Farrugia u Joe Perici Calasscione żammew il-kawtela sakemm fl-aħħar wasal il-mument tal-ferħ. Konxi li l-kaċċaturi huma minoranza, b'ċertu umiltà rringrazzjaw lill-poplu Malti Wawċi li ħareġ jappoġġja l-kawża tagħhom. U konxi bil-manifestazzjonijiet spontanji ta' ferħ wara tħabbira ta' dan ir-riżultat, għamlu enfasi biex dawn iċ-ċelebrazzjonijiet ikunu meqjusa. Aħna bħala minoranza irridu nuru rispett kbir lejn poplu Malti kollha. Għal daqstant l-appell tiegħi lejn il-membri tiegħi huwa iva nifirħu għax trid tifraħ, il-qalb trid tifraħ imma ejja noqogħdu attenti u nirrispettaw lil kulħadd. Il-kelma rispett issemmiet iktar minn darba. Rispett li l-kaċċaturi għandhom juru lejn il-poplu li tom l-opportunità li jkomplu bid-delizzju tagħhom. Issa jiena nippretendi li dawn il-kaċċaturi kollha għandhom jagħtu lura lill-poplu Malti dar rigal lill-poplu Malti tom. Billi jkunu iktar rispettużi u iktar attenti. Perici Calasscione jemmen li l-ambjent jista' verament jitgawda minn kulħadd mingħajr problemi. Aħna nagħmlu dak li nħobbu nagħmlu, neħdu ħsieb l-ambjent, ngawduh flimkien mal-poplu Malti Wawċi kollu minkejja li ħadd ieħor prova juri b'mod differenzja u issa rdu nkunu 10 times iktar attenti biex nuru rispett ikbar lejn il-poplu Malti. Kellu wkoll kliem ibes dwar kaċċa illegali. Kliem li brebħa daqstant żgħira jieħu dimensjoni ferm differenti minn qabel. Da rispett lejn il-poplu Malti irridu nruħ iktar aħna għax aħna ħsar li qed tiġrilna hija xi ħadd iblaħ jaqbad jew jispara fuq tajra protetta. Min ħajkser il-liġi u min ħajsogra illi jkissirna dat dritt li aħna għandna għax dan daw qed jagħmlu ħsara huma ftit ħafna. Aħna ħanoħorġu all out kontrihom. Jiena ġatta fil-pubbliku qabel u nerġa' ngħid issa il-kaċċaturi illegali kollha ta' Malta Għawdex ħajkunu kontrihom mu ħajsibu kemm imkien dawn in-nies. Sostnew li fil-jiem li ġejjin se tkun organizzata attività sabiex il-kaċċaturi flimkien mal-poplu Malti Wawċi jiċċelebraw dan ir-riżultat.